l-ewwel konna qegħdin niklu jgħidli ristoranti ma' u kif ridna xeba ġen u panik u għall-ewwel ma ħsibniex dara ħafna xi accident jew xi ħaġa. Imma għaddu ġejjin xeba pulizija u ambulanzi u insomma affarijiet hekk. U mbagħad kien hemm mall kbir u isa l-affarijiet ikkalmat, ma konna qegħdin ġewwa u kif konna hemm ġew fl-ewwel solar daqqa waħda xeba nies daħlu jixtru jekbu kulħadd daħal jiġri mal-exit. Panik, affarijiet mal-art, bas ħriġna barra u rġajna tħanna ġewwa ġewwa daħlu n-nies kulħadd il-ġewwa, għamilna xi ftit ħin maqfulin ġol moll għax kulħadd ġew jistakruhom ġol kulħadd beda jistakkar ġaħwienet, maddu ħalluna barra, bdew jiftħulna barra u bdejna nimxu l-barra. Helikopters u hekk kollu kien għaddejjin, ambulanzi għal ma nafx hekk biex tisma' sireni, issa mxejna naqal barra u għadhom għaddejjin. Hemmhekk huma jqogħdu kalma maħna Malta ma jiġux dawn affarijiet. Nafu x'tiġifieri. U issa kif qed tħossok? Issa naqaħjar.